Fir-Rabat il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-kunċett li qed jaqqat lill-moviment li ilu 4 snin jinbena madwar il-Partit Laburista huwa dak ta' soċjetà ġusta. Għal dan il-għan il-Partit Laburista qed jipproponi miżuri li jistgħu jsiru fosthom studju tal-impatt soċjali fuq deċiżjonijiet ekonomiċi maġġuri fejn b'mod trasparenti il-Gvern jerfa' responsabiltajiet tad deċiżjonijiet illi jieħu. Gvern ġdid jagħti garanzija wkoll li pajjiżna ikun l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li jagħti garanzija ta' residenza u kura fil-komunità lil persuni b'diżabilità kollha. Spjega li l-għan ta' din il-garanzija u li dawn il-persuni jkunu indipendenti u ma jkunux individwi mitfuqa f'istituzzjoni. Fil-komunità li draw għand in-nies li draw magħhom. Imorru jixtru minn tal-ħaxix li draw jixtru minn għandu, imorru għand tal-grocer li draw jixtru minn għandu. U mhux nitfawhom f'sala f'ximkien anonimu biex inserħu l-kuxjenza li qegħdin xi sptar ximkien, ma dak posthom mhux fi sptar ħafna minnhom. Posthom huwa fil-komunità magħna il-koll. Dan jagħti wkoll serħan il-moħħ lill-ġenituri dwar ser jiġri minn uliedhom meta huma ma jibqgħux magħna. Waqt li qal li bl-ebda mod mhux ser jitnaqqsu s-servizzi li diġà qegħdin jingħataw illum, Joseph Muscat żied jgħid li l-mod li bih tkellem il-Prim Ministru nhar il-Ħadd dwar din il-proposta tal-Partit Laburista weġġa' lil ħafna ġenituri. Fejn rid jagħti x'jifhem illi dak li qed ngħidu aħna diġà jsir u diġà hemm din il-garanzija. Nassigura l-Prim Ministru li b'diskorsu weġġa' lil ħafna ġenituri ta' persuni b'diżabilità. Il-Partit Laburista qed jipproponi wkoll l-użu ta' għodda finanzjarja magħrufa bħala trusts fejn il-flus li jitħallew bħala wirt lil persuni b'diżabilità jiġu amministrati minn professjonisti apposta bl-Istat bħala regolatur biex żgur ħadd ma japprofitta ruħu. Għal dan il-każ qegħdin ngħidu illi nkomplu nibnu fuq l-eżenzjonijiet li diġà jeżistu biex il-wirt kollu li jitħalla minn ġenituri għal uliedhom b'diżabilità ma jkollu fuqu lanqas ċentesmu wieħed taxxa. Joseph Muscat qal li jaf li din il-proposta ser tiswa l-flus iżda l-Partit Laburista hija ta' priorità assoluta. Kif għal dan il-Gvern priorità hija li jsib 80 miljun biex jibni parlament ġdid, għal Gvern ġdid priorità jkun li jsib il-flus sabiex jitwettaq dan il-proġett maġġuri. U dan ħajkun proġett illi ħajġib rivoluzzjoni soċjali. Rivoluzzjoni soċjali fuq l-istess livelli ta' meta f'pajjiżna bdew diħlin l-ewwel drittijiet soċjali. Il-Partit Laburista irid li pajjiżna ikun tal-ewwel fl-Ewropa. Ħankunu iva naspiraw li nkunu l-ewwel pajjiż fl-Ewropa illi mhux b'eċċezzjoni, mhux f'ħafna postijiet imma bħala regola ngħidu li qed nagħtu garanzija sħiħa ta' għajxin komunitarju lil persuni kollha b'diżabilità.